Kumitat li twaqqaf apposta biex n nomini mill-gvern għal-membri tal-ġudikatura irrifjuta l-promozzjoni ta' Consuelo Xerri Herrera bil maġistrat għal-imħallef. F'rapport fil-gazzetta The Sunday Times of Malta jenat li dan il-kumitat saborġazzjoni għal-istil ta' ħajja tal-maġistrat Xerri Herrera. It-timbrata mill-istess kumitat bħala ħajja miġdenja għal-imħallef. Dini għattila t-nomina l intalab pjana dan il-komitat wara dawk tal-ex deputat meċċej tal partit laburista Tonja Bela u l-ex konsulent tal-gvernijiet laburisti Lauci Grazio Merċija. Dawn intazlum il partit laburista għal-kargi im -er -e ta' imħallef u maġistrat rispettivament. Id-deġizjoni dwar Konsuelo Xerri Herrera saret war eżami intensiv tal-kredenziali tagħha, inklus il-ħajja privata u l-finanzi tagħha. Saru koll intervisti mill-komitat li u għamammu l-fosloħrajn mill Imħallef, l-ombudsman, l-auditor ġenerali, l-avukat ġenerali kif il-president tal-kamra tal-avukati. Fil-passat konsuelo xerri herrera uħt il-ministru xose herrera spis kienet fil-ahbarijiet ta' affarijiet personali inkluż intervisti li tatli l-medja, relazzjonijiet personali li kella u partis li għattendi tal-jom fejn kienem prezenti u koll politiċi briskju għall-integrità taħħam tantu ekk li saħan sitra kienet ċensurata bil-Kommissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizja. L-idea tal-promozzjoni ta' Konsuelo Xerri Herrera kienet tal-Ministru tal-Ġustizja Owen Bonici l insista bin-nomina tagħha xur wara l, -l magistrat instabet ħatja ta' tal-kodiċi tal-etika tal-ġudikatura.